يهكوي الفرج كالقلوب هنالينا وفيس مكهلسنا يلسارات يجربنا في دنوب خلص وشمولي فوق الموتي من صالحتي هتحول ايدك ضايفني ونضفنا مدبايات هارونا صابيش نشو علديم صافي Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Intom li bikom il-ħaġġ ejjew għall-ilma jgħid il-mulej. Imma intom ukoll li ma għandkomx flus ejjew ixorbu ferħana. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna, Kristu ħnina. Inti jena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-qudiesja għal bżonnijiet tal-komunità taċ-ċenaklu. It-taħriġ qaddis tar-randan imqaddes mulej eħej jisewwa l-qlub tal-fidili tiegħek sabiex jaqgħu kif jixraq il-misteru tal-għid u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura lejn il-bieb tas-santwarju tal-mulej. U wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt il-qadba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien iħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ min-naħa tal-lemin tal-qadba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħariġni mill-bieb ta' tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-qadba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu fidu l-ħajt tal-qies. Imbagħad qiesha elf drieħ u għaddieni mill-ilma li kien jilħaq sal-ekisi. Reġa' qiesha elf ieħor u għaddieni mill-ilma jilħaq sar kubtejja. Qiesha elf ieħor u għaddieni mill-ilma jilħaq li sa ġenbejja. Imbagħad qiesha elf ieħor u ma stajtx naqsam għax l-ilma tant ola li kont nista' nagħum fih, xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli rajtu dan u bniedem u ħadni fuq ix-xatt xmara u riġlej rġajna lura. U wara kif konna riġa lura, rajt ħafna siġar ma' xatti xmara fuq in-naħa u fuq l-oħra. U qalli dal-ilma ħareġ fuq in-naħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjed f'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. U jkun hemm kotra kbira ta' ħut, għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut tax-xmara
jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid, għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. San responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Kennu qawwa u Alla tagħna, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja. Għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titnied, jew jitġarfu l-muntanji f'nofs il-baħar. Il-mulej tal-eżerċitu magħna. Hemm xmara li s-swieq tagħha iferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-oli. Hemm Alla f'nofsa u ma titħarrikx, jgħinha Alla mitbeġbix sas-serħ. Il-mulej tal-eżerċitu magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew waraw x'għamel il-mulej, emmejjel tal-għaġeb fuq l-art. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Oħloq fija qalb saf jo Alla, rod li lena ta' salvazzjoni tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja u tifħir lilek Kristu. Wasal jum ta' festa Allut u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naġ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja u sopob u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marid. Ġesu raħ qiegħed hemmhekk u meta sar jaf li kien ilu marid dak iż-żmien kollu qallu trid fieq u wieġbu l-marid. Sinjur, m'għandi ħadd min jitfani fil-menqa xejn jitqanqal l-ilma għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq, is-sibt illum ma jiswix li ġġor friexek. Iżda weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. U ma staqsewh minnu dan għall-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab minn hemmhekk billi kien hemm ħafna nies. Wara imbagħad Ġesu sabu fit-tempju qallu, ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilekx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u marant il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħuti jeżis il-kelma tal-Alla illum tistedinna sabiex nerġgħu ngħixu bi spiritu ġdid il-grazzja li rċevejna fl-ilmijiet tal-Magħmudija. Nitolbu biex napprezzaw id-dinjetà tat-twelid tagħna li ħadna mill-ilma u l-Ispiritu Santu billi ngħidu. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Biex l-insara jgħixu dan ir-randan bi spiritu ta' tħejja għat-tiġdid tal-wedit tal-Magħmudija fil-lejl qaddis tal-Eid nitolbu. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Biex il-ġnus li huma ekonomikament żviluppati ikomplu jgħinu mingħajr interessi lil dawk il-pajjiżi maħkuma mill-ġuħ u l-mart nitolbu. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Biex l-anzjan li huma weħidhom fil-komunità tagħna
isibu fina il-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Biex aħna nindafu mid-nubiet tagħna billi nħejju ruħna bil-għajnuna tal-kelma tiegħek ħalli nirċievu s-sagrament tal-maħfra bil-fidi. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna. U Alla Missier Sidna Ġesu Kristu ir-rajtana, mexxina f'mirat kollhom ħajja u għenna niġġeddu bil-fidi li rċivejna fil-Magħmudija bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u l-bniedma qudiemek u għamalik nogħġbok nis-sakrifiċċju. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jitqalmu dejjem id-dejk sagrifiċċju għal fil-glor ta' ismu, aħtiġiet tagħna ta' knisja b'qazza kollha tiegħek. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej inresqu quddiemek daw l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz tal-ħlejqa tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikonna l-fejqan fil-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien inroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Hekk li aħna l-midinbin inrażnu fina drabet il-ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn sabiex inkunu nixfħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk malaqtajja bla ta' anġli aħna nfaħħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewit. Birek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġrad dil-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu bil-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o salvatur tad-dinja, bis-salib tijek inti fdejtna. Għalek aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Mario, mal-isqfijiet kollha u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzo Alla Marija, ma' San Ġusep żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' s-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek issaltna qawlna. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Neżajt bil-ġil u l-majesta, baxxejt raseg b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu
xuxtajt, iva sartanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, binħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Namlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej naddafna u naddaf lil ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikonna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħu tal-ġisem issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Issa ndur lejn il-kwadru tal-Madonna u ngħidu t-tliet Ava Marijiet fġieħ 3 ijiem li damet fil-qabar. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana ta' Malta Għawdex, ħarstek fuqna dejjem żomm. Kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bila fid-batiħa, fuq salib il-den id-den. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, kifet sejfin likmet. Kem dbatiħa f'qalb uġuħa, li madwejja li jifniħa, ħasset l-om imbirka. Meta jmut il-ġisem tagħna, ħamel li r-ruħ tisana, dawlu seb il-ġenna.